Fl-aħħar laqgħa tal-Kunsill Lokali ta' San Ġwann li llum għandu maġġoranza Nazzjonalista, ġew approvati żewġ mozzjonijiet li jimponu miżuri ta' awsterità fejn tidħol għajnuna mogħtija lil għaqdiet mhux governattivi fil-lokalità. Id-deċiżjonijiet approvati b'6 voti kontra l-5 tar-rappreżentanti mill-Partit Laburista ittieħdu wara li tressaq il-pjan għal cost cutting speċifiku fuq talbiet finanzjarji minn dawn l-istess għaqdiet. One News informat li b'riżultat ta' dan, attivisti li jiddedikaw ħinhom fi żmien il-festi tal-lokal u sansitra tfal u żgħażagħ fih dan in-nursery ta' San Ġwann FC se jkunu fost dawk li jintlaqtu ħażin minn dan it-tqaċċid fl-għajnuna soċjali. Dan imur kontra l-politika li kienet titħaddem minn Kunsill Laburista sas-sena l-oħra li minkejja l-isfida tal-pandemija fl-aħħar snin xorta waħda kien ta' sosten f'dan ir-rigward u ħoloq attivitajiet ġodda b'kollaborazzjoni mal-istess għaqdiet volontarji lokali. Ir-riżulta li l-One News tali deċiżjoni mir-rappreżentanti nazzjonalisti wkoll istrambala darba l-Kunsill preċedenti ħalla surplus fil-finanzi tal-Kunsill u kull għajnuna mitluba kienet tiġi allokata fil-baġit tiegħu. F'messaġġ fuq il-medja soċjali il-Minority Leader Laburista Trevor Fenech enfasizza kif għall-Kunsillieri Laburisti l-investiment fil-komunità jibqa' priorità assoluta. Dan kif ukoll dejjem intwera sal-aħħar amministrazzjoni Laburista b'attivitajiet ta' kwalità li komplew saħħu din il-lokalità.